Il-lejla l-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana se jkun qed jaqra d-disa budget ta' Gvern Laburista l-aħħar wieħed ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-budget 2022 se jkun ippreżentat fil-bini tal-Parlament għal ħabta tas-6:30. Sija qabel Net Television u Net FM se jkun qed jaġġornawkom kollegamenti diretti mill-Belt u għad edizzjoni speċjali ta' Net Live li se tkun qed tixxandar b'mod simultanju fuq iż-żewġ stazzjonijiet. Anke s-sit netnews.com.mt se jkun qed jagħmel analiżi real time tal-miżuri kollha tal-budget għas-sena d-dieħla. Dan fil-waqt li eżatt wara l-budget titwassal il-konferenza tal-aħbarijiet li se jindirizza l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Il-budget 2022 qed isir fid-dawl tal-pjaga tal-għoli tal-ħajja li qed tkompli tolli rasa bżidiet fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali u anke fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Għal daqstant wieħed jistenna li l-Gvern jindirizza din l-isfida b'għajnuna finanzjarja qawwija. Madankollu kollox qed jindika li l-Gvern ta' Roberta Bela m'għandu l-ebda ħsieb ibiddel il-mod kif tinħadem il-kola li suppost iżid il-paga biex tkun riflessa l-għoli tal-ħajja. Bil-Journal Times of Malta jgħid li minflok il-Ministru tal-Finanzi mistennijati għajnuna separata. Għadu mhux ċar kif din se tkun qed tiġi indirizzata fil-budget li se jinqara llejla meta l-għoli tal-ħajja qed tolqot lil kull faxxa tas-soċjetà Maltija. Dan anke fid-dawl tal-fatt li l-imsieħba soċjali ilhom diversi snin jargumentaw li s-sistema tal-kola għandha tkun aġġornata. Iżda nuqqas ta' viżjoni mill-Gvern ta' Roberta Bela biex jgħin lil minnu fil-bżonn toħroġ ukoll mill-fatt li din it-tip ta' għajnuna ilha tingħata snin fost l-oħrajn bl-għajnuna ta' 300 euro lill-anzjani li jibqgħu jgħixu fil-komunità. Flus li bdew jingħataw minn Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lawrence Gonzi bilan li ħadd ma jibqa' lura.